F'dawn l-aħħar 7 snin, is-Servizz Pubbliku għadda minn proċess ta' tiġdid biex joffri lill-Maltin servizz tal-ogħla kwalità u biex dawn is-servizzi jkunu aċċessibbli 24 siegħa kuljum minn kwalunkwe post. B'kollox mill-2014 sal-lum, is-Servizz Pubbliku implementa mad-disa 150 miżura ta' simplifikazzjoni li għandu biex il-klijenti tas-Servizz Pubbliku jinqdew aktar malajr u mingħajr ġiri minn DIPARTIMENT tal-ieħor. Meta kienet jitkellem fil-ftuħ tal-ġimgħa s-Servizz Pubbliku bit-tema is-Servizz Pubbliku Dejjem Miegħek, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar ta' ħarsa lejn ix-xogħol li sar u l-aspirazzjonijiet għall-ġejjieni fis-settur pubbliku. Is-Sur Cutajar qal li s-Servizz Pubbliku jwassal il-klijenti tiegħu mal-2000 servizz kuljum u esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-fatt li għandna fost l-aqwa perċentwal ta' nisa fit-tmexxija tas-Servizz Pubbliku fl-Ewropa, tant li 46% tal-ogħla karigi huma okkupati min-nisa. Din iċ-ċifra hija d-doppju ta' dik fl-2012. Fil-waqt li elenka s-suċċessi ta' servizz.gov, is-Sur Cutajar ħabbar li 74% tan-nies jemnu li s-servizzi online tjiebu mill-2013 l-hawn. Il-viżjoni li kellna u li mbarkajna biha fl-2013, jiġifieri li konna Servizz Pubbliku preżenti kullum kien 24 siegħa kuljum tista' taċċessah 24 siegħa kuljum is-sena kollha jidher ċar li mhux biss il-ħaqnija jew qed nirħuha, imma il-poplu u anke l-ħaddiema tal-gvern għandhom l-arfin tagħha u qed japprezzawha. Meta taħar salin iċ-ċifri l-kap ta' ċivil innota li minnu twaqqaf il-free phone 153 daħlu aktar minn 1,700,000 telefonata. Qabża minn kif kien beda l-153 e kif kellu biss medja ta' 2,500 telefonata fix-xar. Minkejja dan innota li servizz Switch in Switch jibqa' kruċjali u f'dawn l-aħħar 5 snin fil-5 ċentri reġjonali li bejniethom joffru 1,500 servizz indirizzaw kważi 150,000 talba. Is-Sur Cutajar qal ukoll li kważi 70% tal-poplu Malti qal li jinsab konvint mid-direzzjoni li mixi fiha l-pajjiż. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ġie preżentat studju li sar mill-professur Frank Bezzina, Dr. Vincent Marmara u Dr. Emanuel Camilleri, fejn irriżulta li 61% tal-popolazzjoni temmen li s-servizzi tal-gvern tjiebu, filwaqt li 64% ta' dawk li parteċipaw fl-istudju jafu bit-tiġdid li qed isir fis-Servizz Pubbliku. Fil-fatt, s-tariċ tal-Eurobarometru juri li l-fiduċja tal-pubbliku fis-Servizz Pubbliku Malti hija ta' 18% ola mill-medja Ewropea. Cutajar qal li s-Servizz Pubbliku qed jagħti importanza lin il-ħidma li ssir mill-ħaddiema mid-djar u qal kif qed issir ħidma biex permezz tal-intelliġenza artifiċjali, is-Servizz Pubbliku jibda jopera f'era ġdida. Fakkar ukoll li 22% tal-ħaddiema f'Malta jaħdmu fis-settur pubbliku, 5% inqas mill-2012. Intant is-Segretarju Permanenti Ewlieni ħabbar l-attivitajiet li se jittellgħu fil-ġimgħa s-Servizz Pubbliku. Attivitajiet li se jsiru bilan li jarfu lill-pubbliku biex xogħol li jsir f'diversi dipartimenti tal-gvern.